Intemm il-każ Daboma Jack, hekk kif dan tal-aħħar u Alison Kutajjar, il-mara li dakinhar tal-inċident allegatament besqitlu u tagħtu daqqa ta' ħarta, il-ħamis filgħodu fl-awla tal-qorti ħadu bidejn xulxin, tanqu u ħafru lil xulxin. L-istudent Ungeri stressa l-qorti akkużat bi ksur ta' paċi pubblika fit-terminus tal-Belt Valletta u li ħammeġ ir-reputazzjoni tal-mara. Akkużi li ġew irtirati hekk kif quddiem il-Maġistrat Carol Peralta, il-prosekuzzjoni ma ppreżentat l-ebda evidenza. Filwaqt li skużat ruħha għal dak li għamlet, Alison Kutajjar qalet li hija ma għamlitx li għamlet għax-xazzista, iżda frott l-ansjetà li kellha hekk kif fil-ħin tal-inċident kienet għadha kif ħarġet mill-isptar wara operazzjoni. Żewġ żgħażagħ ingħataw il-libertà proviżorja wara li ammettew li serqu 3 muturi minn dgħajjes li kienu rmunkati f'Birzebbuġa. Iż-żewġ akkużati, it-tnejn residenti ħaż-Żabbar, ammettew li serqu dawn il-muturi fil-lejl ta' bejn it-tnejn u t-tlieta. Fid-dawl li Aiden De Giorgio ta' 20 sena għandu kondotta nadifa, ingħata l-ħelsien mill-arrest bil-kundizzjoni li ma jwettaqx reat ieħor għal perjodu ta' 3 snin. Min-naħa l-oħra, Wilton Gatt ta' 19-il sena diġà wettaq diversi reati ta' serq u ngħata twissija li dan huwa l-aħħar ċans għalih. Serb ta' 37 sena se jiġi deportat minn Malta. Dan wara li r-raġel bla dar li kien jgħixu jorqod fit-toroq ħebba laptop li seraq fil-ħaxix li hemm mal-promenade ta' Buġibba. L-Ispettur Godwin Sherry xehed kif wara li s-Serb ġie arrestat u l-laptop ingħata lura lil sidu huwa mar miegħu biex jiġbor l-affarijiet personali tiegħu. Hawnhekk l-akkużat ħall-ispettur miegħu ħdejn il-promenade fejn ħareġ l-affarijiet personali tiegħu minn taħt il-ħaxix. Il-Maġistrat Carol Peralta taħ is-sentenza ta' 2 snin ħabs sospiżi għal 4 snin, filwaqt li ordna li jiġi deportat b'mod immedjat.